ħafna teddit. ħafna teddit. Jekk ma nagħmilx kif jgħidu, ħafna teddit, tkissir. Kienet impossibbli u tibqa' tgħix ġo dik id-dar. Inti għad li kisser biss 5 televisions u xejn. Eżatt. Dejjem jeħlu tfal fil-verità. Minn tfajliet ta' 20 sena sa nies anzjani ta' 80 sena jaħarbu minn djarhom. Xi drabi fis-satra tal-lejl, ta' fuqhom senduqhom, xi drabi akkumpanjati minn tfal, f'xi waqtiet ikunu f'periklu estrem għal ħajjithom. Din it-tfajla spiċċat tgħix f'terrur psikoloġiku vjolenti minħabba t-teddid u l-vjolenza tas-sieħab u missieru lieda. Kien jeddida li ser jifqala wiċċa u joqtolha quddiem wulieda u saq b'veloċità bil-karozza tiegħu fuqha waqt li kienet qed tipprova taħrab bil-karozza tagħha. Tajt li l-ar mumenti għexithom meta bdiet tosserva li tfal ibatu mingħajr il-possibilità li tiddiskuti riperkussjonijiet ta' dak li kien qed iseħħ f'ħajjithom. Karattru jibda jintilef, tibda titlef lilek innifsek, tibda tħoss li qed titlef it-tfal ukoll għax ma jibqgħux l-istess, fimt l-aħħar da jisoddu id-dinejhom biex ma jisimgħux xogħol miegħi, fimt mhux faċli. Kif kienu jkunu affettwati? Fimni affettwati għadhom sissa u għax fimt anka jaraw raġel eżempju jibżgħu li ħajjagħmlilhom xi ħaġa, fimt jew jagħmel xi ħaġa lili. Ix-shelter tal-fondazzjoni Labex jipprovdi kien temporanju sakemm il-vittmi jerġgħu jqumu fuq saqajhom. Ġie kisser il-bieb u rrid joqtolni hu. Kelli ndefes il-pulizija l-ewwel darba, il-pulizija fehmu s-sitwazzjoni, ġabuni hawn ġew, ħabba sigurtà, u minn dakinhar l-hemm qed jien irid nimxi l-qudiem. Yvonne Fiorini l-ewwel li tmexxi dar Labex spjegat li l-każi jvarjaw. U dan l-aħħar minn barra abbuż fiżiku qegħdin jintensifikaw il-każi ta' terrur psikoloġiku permezz ta' użu abużiv bil-messaġġi fuq il-mobile. Il-vjolenza domestika taffettwa lil kulħadd, ġifieri aħna kellna nisa ta' 80 sena u kellna nisa għadhom żgħar ħafna ġifieri ta' 20. Ġifgħux ngħidu li ċertu età jew ċertu klassi le. Il-divija fetwa l-kulħadd. Qalet li waqt iż-żmien li jdumu fix-shelter il-vittmi huma attrezzati b'ħiliet biex ikunu jistgħu jiffaċċjaw il-ħajja waħedhom b'mod indipendenti sabiex jirnexxielhom jiżgiċċaw b'suċċess l-abbuż kemm dak fiżiku u anke psikoloġiku.